L-Odwa tajba. Nilqakom għal-Qudiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-blu ta' din qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Daw ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox għati lil poplu tiegħek il-grazzja li jistenna bħerqa kbira l-miġja ta' ibnek il-waħdini biex kif għallimna l-istess Salvatur tagħna nisru ħammorru nħaffu biex nilqawh bl-imsiebaħ mixawla fidejna b'ibnek Ġesu Kristu Sida li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej il-feddej tiegħek, il-qaddis ta' Iżrael. Jienu l-mulej Alla tiegħek, jien nagħlmek għall-ġid tiegħek u nqabdek it-triq fejn għandek timxi. Li kieku tajt wieden għall-kmandamenti tiegħi kien ikun bħal xmara sliemek u setqek bħal mewġ tal-baħar. In-nisel tiegħek bħal ramel, l-emejjel ta' ġewwienek bħal trab, u ismek la jitħassar u la jinqeret minn qudiemi. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Min jimxi warajk mulej ikollu d-dawl tal-ħajja flimkien. Min jimxi warajk mulej ikollu d-dawl tal-ħajja. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jqafx fi triq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebliħa, imma fil-liġi tal-mulej ilha għaxqa tiegħu, lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu flimkien. Min jimxi warajk mulej ikollu d-dawl tal-ħajja. U bħal siġra mħawla fejn in-nixxijat tal-ilma, li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel flimkien. Min jimxi warajk mulej ikollu d-dawl tal-ħajja. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk. Iżda huma bħal tibna li tajjar ar-riħ, għax it-triq tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn flimkien. Min jimxi warajk mulej ikollu d-dawl tal-ħajja. Il-mulej ġej ejjew nilqawh u l-prinċep tas-slim. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lil-folla, imma ma min se nxebbħu dan in-nisel. Inxebbħu lil qabda tfal bil-qiegħda fil-pjazzezz, jgħidu lil sħabhom u jgħidu
daqqejnilkom il-flawt u ma sfintux, għanejnilkom in-niket u ma bkejtux. Għax tassew ġi Ġwanni la jiekol u lanqas jixrob u qegħdin jgħidu għandu fih xitan. Ġibin il-bniedem jiekol u jixrob u qegħdin jgħidu araw xi bniedem wikkiel u sakranazz, ħabib tal-Pubblikani u l-Mitimbin. Imma l-erf ta' Alla tawh raġun l-opri tiegħu stess. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bil-Malti għandna espressjoni li tgħid ma ġġibix żewġ magħhom u ngħiduha fuq min tagħmel x'tagħmel qatt ma tissodisfaħ, qatt mu kuntent. U jekk hemm ix-xemx għax hija x-xemx, u jekk niżla x-xita jilmenta ħabba x-xita, tagħmel x'tagħmel jew ikun x'ikun dejjem mhux sodisfatt. U hawnhekk Ġesu qed jitkellem fuq din l-esperjenza li aħna nistgħu nifhmu ħafna ilha li hija parti mill-ħajja tagħna, qed jgħid fuq l-esperjenza tiegħu. Qed jgħid ġi Ġwanni l-Battista li ma kienx jiekol u jixrob u fuq qalu għandu fih xitan. Imbagħad hu Ġesu jiekol u jixrob u jgħidu araw xi bniedem wikkiel u sakranazz, ħabib tal-Pubblikani u l-Mitimbin. Tagħmel x'tagħmel ma' ċerti nies qatt m'inti se tikkuntenthom u dejjem se jsibu fuq xi jikkritikaw. U dal-kliem ta' Ġesu huwa importanti għaliex ifakkarna illi qed jgħid Ġesu propjament mhux minħabba Ġwanni l-Battista għax għamel xi ħaġa ħażina hu, jew minħabba Ġesu nnifsu, ma kienet minħabba n-nies. Il għaliex dawn kienu ippreġudikati u għalhekk kellhom qalbhom magħluqa għal dak li kienu qed jisimgħu u għal dak li kienu qed jaraw. U jagħmel x'jagħmel Ġesu, xorta kienu jsibu fuq ix jikkritikawh u ma jaċċettawhx. Iftakru meta kien jagħmel il-mirakli u jgħidu li hu qed jagħmel dak li qed jagħmel bis-saħħa tal-prinċep ta' Xjaten. U f'diversi ċirkostanzi oħra qed jaraw affarijiet speċjali minn Ġesu u xorta jirrifjutawh. U għalhekk Ġesu jinsisti illi din hija frott ta' qalb magħluqa. U hemm dik it-tixbiħa li jgħid fil-bidu ta' dawk it-tfal li jgħidu l sħabhom daqgħejnilkom il-flawt u ma sfintux, għannejnilkom in-niket u ma bkejtux, bajtu jew indifferenti jew inkella ma tajtux każ. X'inhu l-messaġġ għalina għall-ħajja tagħna? L-ewwel nett li aħna dejjem naħdmu biex ikollna qalb miftuħa għall-kelma ta' Alla. U mhux jew tibqa' għaddejja bħal meta xi ħadd tidoq u ma tagħtix kasu, imma qalb miftuħa li tilqgħu u li nfittxu li ngħixu din il-kelma tiegħu. U għalhekk anki li noqogħdu attenti f'ħajjitna li ma nkunux immexxijin mill-preġudizzji. Kien fejn tidħol il-fidi tagħna manki fil-relazzjonijiet mal-oħrajn. Illa li xi preġudizzji jagħmlu bħala għamat fuq għajnejna. U ma jħallunix naraw it-tajjeb u li nażlu bejn it-tajjeb u l-ħażin.
U għalhekk dan huwa messaġġ importanti għal ħajja tagħna llum. Jgħidilna wkoll Ġesu kif aħna mbagħad għandna nġibu ruħna illi f'dak li nagħmlu nażlu li ngħidu dak li hu sewwa u li nagħmlu dak li hu sewwa u ma nfittxux li fli nagħmlu fli ngħidu ninoġbu isu il-motivazzjoni tagħna tkun li noġbu lill-oħrajn għax jekk infittxu hekk wara ftit nindunaw li jekk oġobt il-ftit ma oġobtx il-ħafna. U inutli li titmexxa fil-ħajja sempliċiment tipprova toġob lill-oħrajn. Imma dak li għandu jmexxina huwa li nagħmlu dak li hu sewwa, dak li hu ta' ġid, anki jekk ikun hemm min jikkritika u jkun hemm min ma jagħtix każ. Jiena kultant meta nisma' din il-kelma ta' Ġesu tolqotni ħafna meta jgħid għenilkom il-flawtu ma sfintux, għannejnilkom in-neket u ma bkejtux, u jfakkarni f'meta kultant jgħidu il-Knisja kif ma titkellimx fuq dil-ħaġa, fuq dil-pjaga soċjali, fuq hekk, kif ma titkellimx. U jekk tfittex, tinduna li mhux biss titkellem imma titkellem ħafna u kontinwament, imma jekk inti ma tagħtix każ. U jekk inti jimpurtak xtejt il-Knisja. U jekk inti tfittex biss xtejt il-Knisja mill-medja soċjali jew minn dak li tisma' fl-aħbarijiet, hemmhekk tibqa' b'impressjoni żbaljata. Ma jkun propju dan li semma Ġesu hawn. Daqgħinilkom il-flawtu ma sfintux, għannejnilkom in-niket u ma bkejtux. Tolbu l-Mulej illum jagħtina qalb li tilqgħu, qalb purifikata mill-preġudizzi, kif ukoll jgħinna biex f'ħajjitna nfittxu dejjem dak li hu sewwa kemm fli nagħmlu, kemm fli ngħidu, mhux li noġbu l-oħrajn l-ewwel ħsieb tagħna, imma li nagħmlu dak li joġob tassew il-Alla. Sa nisqu t-talbiet tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira li jagħtina dak li huwa ta' ġid tagħlina. Mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek li ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Iftħilna qalbna Mulej għall-kelma tiegħek, għal ġid ukoll li naraw mill-oħrajn u jina biex dejjem nuru apprezzament u gratitudni nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Tħallinix Mulej nkunu mmexxijin f'ħajjitna mill-preġudizzi illi jagħmlu bħalamet fuq għajnejna ma jħallinix napprezzaw dak li hu sewwa nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għall-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbu biex tagħtihom anki l-għajnuna fis-servizz u l-qadi ta' tant nies li jkunu magħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja biex ħafna nies jitkellmu mhux fuq kif jippreparaw għall-gwerra imma kif jaħdmu għal paċi bis-serjetà u nitolbu speċjalment għal dawk li huma vittmi tal-aggressjoni, tal-violenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu il-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sa t-tmiem naturali tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem, kif ukoll għall familjari tagħhom li ġarbu din it-telfa u lej għatihom l-għajnuna u l-faraġ tiegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. U lej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u nitolbuk biex iżżommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej it-talbumli u s-sagrifiċċju tagħna u għatina dejjem l-għajnuna int fi ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li tħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-seb tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennuh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli mat-troni mad-dominazzjonijiet mat-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intendu l-innu ta' glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnobiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu minn dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun mal-Isqof tagħna Charles mal-Isqof Anton għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess
missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema qiegħda fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna tubietna bħalma naffru minnu ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba uħnina tijak il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi id-nubiet ta' dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li ħadna dan l-ikel tas-sema fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex bis-sem li nieħdu f'dan il-misteru tal-limna nqisu bil-għaqal is-siwi tal-ħwejjeġ tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla.
Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ nafżawkom li l-Qudiesa tas-Sibt li ġej, 13 ta' Diċembru, se tkun fid-9 ta' filgħodu minflok fil-ħin tas-soltu, wara tkompli x-xandira taċ-ċelebrazzjonijiet ta' Jum ir-Repubblika. Kont se tqatta' dal-miliet waħdek? L-ikla tal-miliet se terġa' ssir fil-kurja tal-Arċisqof. Ingħaqad magħna ċemplinna. Nofru dan ir-Rożarju llum għal paċi fid-dinja biex ħafna nies jaħdmu tassew għal paċi u speċjalment nitolbu dawk li huma vittmi ta' tant konflitti. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-btana, għina waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jismat tal-btana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna tubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerawih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tad-tbatija meta Sir Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikun li trid int kif fis-semak da fl-art. Ħobsna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin. Issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin. Issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin. Issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin. Issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin. Issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin. Issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin. Issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin. Issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin.
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minna tal-infern, u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missiena l-inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħellisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missiena l-inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħellisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-intijom nalik jisma talbtana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu għafrina dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera kolla u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tijek. Nikkonsidraw fil-reba misseru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib minant Pilatus għal-Kalvarju. Missina li fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imbirk inti fost in-nisa mberek ifrott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imbirk inti fost in-nisa mberek ifrott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imbirka inti fost in-nisa mberek ifrott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imbirk inti fost in-nisa mberek ifrott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imbirk inti fost in-nisa mberek ifrott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imbirk inti fost in-nisa mberek ifrott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imbirk inti fost in-nisa mberek ifrott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imbirk inti fost in-nisa mberek ifrott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imbirk inti fost in-nisa mberek ifrott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imbirk inti fost in-nisa mberek ifrott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-intijom nalik jisma talbtana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kolla u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien misruf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet.
Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobsna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħaresna minna tal-infern, ku ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik. Li kienajtu, għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk lejnin tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidrililhom. Jistriħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza 14 bejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob Om għalina. liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om blateba.
Itlob Om li għalina. tistoq l-imħabba, Itlob għalina. om tal-aġeb, Itlob għalina. om tal-parir tajjeb, Itlob għalina. om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kjuba ta' filodu, Itlob għalina. seħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midimbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana bnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana btella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jistaqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddija tiegħek mulejjalna nitolbuk, li ngawdu dejjem is-seħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikien Arkanġlu tħolalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irrażinu għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost it-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li l-ekalla f'dalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Mijek Kristu trawem bħala raġel adult. Għaddet Ġuseppi kum missira li u koll u meċċina fi triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-koraċ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Torokku, Itlob għalina. San Paw Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reħpetilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u l-Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek jitluk l jistaħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek għalla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.